għal-PSCD għal-kulħat, life skills għal-kulħat. Darba fil-waqt li nsellem l-istudenti tiegħi ta' Dela Sal College, nsellem ħafna l-itfal ta' Malta kollha li huma f'dik l-età qisu minn 9 snin il fuq. 8 snin, 9 snin diħlin f'dik il-fażi tal-pubertà ngħidula, puberty bl-Ingliż. Meta inti minn tifel qed issir raġel u minn tifla qed issir mara. Il-ġisem tiegħek jibda jipprepara u jipprepara billi jagħmel ħafna tibdiliet. Fostom ħansemmu llum tibdila waħda. Tibdila li lilna forsi ta' minna naqri iktar konxi jew ma nindunawx hija tiġri. Ħanagħtikom eżempju. Jekk taħseb f'baby żgħir illi forsi anke meta jilab jew anke meta jixrob il-botil li tiralqana xraba. Tifel li għandu mbagħad 13-il sena, tifla li għandha 13-il sena, malli tereq ftit jew ġili anki malli toħroġ mix-xawer, tibda xom illi għandha dik ir-riħa tara. Body odour jgħidula bl-Ingliż. It-tfal iż-żgħar ma jkollhom qatt dik ir-riħa. Meta inti tkun f'dik il-fażi tal-pubertà, mal-inqas ħaġa inti ħatibda tinxtam qishek ilek ma tħu xawer xi ġimgħa u tkun ħadd xawer. Però issa l-ġisem ikun qiegħed jibda jinbidel. U ħansemmilkom prodott wieħed li jista' jgħinkom. Mhux qed nagħmel riklam jien tal-ebda prodott. Qed nispjegalkom x'hemm bżonn illi tagħmlu u għan sintom titħlu f'dik il-fażi fejn tibda tinduna illi għandek bżonn naqra xi ħaġa iktar minn xawer. Mela x'għandna nagħmlu? Sempliċità. Wara li tinħasel u tinħasel sew, kull m'għandek tagħmel, tuża prodott jgħidlu deodorant, jgħidulu deodorant. Mhux antiperspirant ħafna drabi għaliex. Għaliex antiperspirant huwa prodott illi inti ma jħallikx tereq. Però jekk inti mort il-futbol, jew jekk inti qiegħed tisfen, jew jekk inti qiegħed tagħmel xi ħaġa xi exercise, il-ġisem huwa tajjeb illi jereq. Mela lura inħalluh jereq, però ma rridux li jkun hemm dik ir-rieħa li ddejjaqna wara. Irridu nsibu prodott li jgħidulu deodorant. Issa, dan id-deodorant tista' ssibu l-ewwel ħaġa fis-supermarket, tista' ssibu ġo spiżeriji, tista' ssibu minn ħafna postijiet, mhuwiex xi ħaġa għalja, u trid tfittex fuq il-fliexkun il-kidba deodorante jekk tiġi jiġi mill-Italja, deodorante jew deodorant jew ġieli jkun hemm miktub deo wkoll. Issa xi kultant trid tfittxa fuq il-fliexkun din il-kelma, pereżempju ta' da. Miktuba aw fuq wara araw. Alright, mhijiex xi ħaġa li kif tħares leh mill-ewwel se tinduna. Jista' jkun illi jkun hemm oħrajn miktuba pereżempju għaw isfel. Hemm ħafna differenti. L-importanti li inti tagħżel dak li għandu miktub deodorant jew deo spray. Jista' jkun ikun spray. Fil-każ tisprejjax ġew iċ-ċekk pereżempju ta' tittara li tisprejjaħ sew. Dan tisprejjaħ taħt idejk biss. Jew inkella jista' jkun illi minflok spray il-familja tiegħek jew inti tippreferi li tużaw roll-on. Roll-on ikun qisu bott żgħir, ikollu boċċa ġieli jkun ifuħ, u inti din il-boċċa meta tmissa miegħek ħaddur. Alright, tagħmel hekk u ddur dejjem ma' taħt idejk qegħdin ngħidu. Aw ħafna tipi li huma uħut iktar naturali minn oħrajn, dejjem ikunu jista' jkunu roll-on, iktar ma jkun naturali, iktar aħjar naturali ġifiri ma jkollux affarijiet fih bħal fwieħa, bħal alkohol, illi jista' jkun meta tmissu mal-ġilda tiegħek jagħmilek xi irritazzjoni, iktar ma jkun naturali, iktar ma jkun plain, ħafna drabi iktar ikun aħjar. U għana l-lum semmejna żewġ tipi, semmejna roll-on li kollu dik il-boċċa li inti tirrolja miegħek, jew inkella jista' jkun spray. Hemm oħrajn hemm creams, da pereżempju jgħidulu rock. Dan huwa deodorant illi meta inti tkun imxarrab wara li għamilt wara li ħadd shower kemm timsħu naqra miegħek
u jerħi minnu nnifsu. Huwa naturali wkoll. Jiddependi x'jogħġob lilek biex tara inti jekk hux ħatuża roll-on jew spray. Jista' jkun illi inti tħobb tbiddel ukoll u tagħmel xarek, ma meta jispiċċalek tbiddlu tixtri wieħed differenti ġifier tista' wkoll. Aħjar jekk inti ma tissellifx id-deodorant speċjalment jekk ikun roll-on. Ikollok wieħed tiegħek, ikun fil-kamra tal-banju, meta tispiċċa mix-xawer mill-ewwel tużah, u ma sselfux lil-ħutek jew lill-ġenituri tiegħek laqqas. Jista' jkun ikun tiegħek biss kulħadd ikollu tiegħu. Tajjeb li nżommu l-iġene tagħna ġifieri l-indafa tagħna up to date, anki jekk m'intix se toħroġ mid-dar. Jista' jkun illi se jkollok bżonn tieħu xawer iktar spiss. Jista' jkun illi wara l-futbol ħadd xawer. Jew wara l-exercise ħadd xawer. U jista' jkun illi l-għada fil-għodu qabel toħroġ jew jekk kont sejjer l-iskola meta mmorru. Jista' jkun illi jkollok bżonn terġa' tieħu xawer. Inti trid tiddeċiedi meta ġismek huwa nadif u b'rispett lejn ġisimna u b'rispett lejn oħrajn inżommu dejjem l-iġene tagħna l-indafa tagħna up to date. Insemmilkom u nintaqgħu fil-video li jmiss.